Ta' kull sena kull wieħed waħda minna jħares lura lejn dawk l-avvenimenti l-kbar li jkunu ddominaw. Dawn jistgħu varjaw minn aħbarijiet li ġibdu għajnejn id-dinja fuqhom sa' avvenimenti kbar li jkunu ħallew impatt kemm fuq livell lokali iżda anke internazzjonali. Iżda kemm minna nħarsu l-qudiem għal dak li hemm imħejja lina fis-sena ta' wara. Dan is-servizz ħajjagħmel proprju hekk kif fih se tingħata ħarsa lejn dawk l-avvenimenti li se jiddominaw l-2022 fuq livell lokali. Wieħed ma jistax jagħmel dan is-servizz mingħajr ma jinkludi fih premura. Din il-premura tagħmel tajjeb għall-iżviluppi tal-pandemija tul is-sena u li tista' taffettwa ħafna mill-preparazzjonijiet għal dak li hemm imħejji. Meta naħsbu fuq l-2022 fuq livell lokali, ma nistgħux ma nsemmux li din hija sena fejn pajjiżna se jkun qed imur għall-elezzjoni. Fil-fatt is-suġġett tal-elezzjoni iddomina fuqhom ħafna fl-aħħar xhur tal-2021 wara li l-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech ħoloq inċertezza kbira u pressjoni sabiex din tissejjaħ qabel iż-żmien. Madankollu l-Prim Ministru Robert Abela dejjem sostna li elezzjoni tissejjaħ fl-aħjar interess tal-pajjiż u tal-poplu Malti Wawċi. Jien dik l-inċertezza żgur li mhux se nħalliha hemmhekk u għaldaqstant jien dejjem għad se jkun hemm kriterju wieħed li jiddetta meta ssir l-elezzjoni ġenerali li huwa dak tal-interess nazzjonali. Jiena ma jidhirlix illi huwa fl-interess nazzjonali li elezzjoni ssir din is-sena u għaldaqstant l-elezzjoni ssir fis-sena li hija skedata jiġifieri fis-sena 2022. Intant f'Ottubru tal-2021 tħabbar li se jkollna wkoll avveniment importanti ieħor fl-2022, dak li jkonċerna żjara tal-Papa Franġisku f'pajjiżna. Il-Prim Ministru Robert Abela kien ikkonferma dan waqt laqgħa uffiċjali li kellu flimkien ma' familtu mal-Kap tal-Knisja Kattolika fil-Vatikan. Huwa spjega li l-Papa mistenni jżur lil pajjiżna fl-ewwel kwart tal-2022. B'hekk Papa Franġisku se jkun it-tielet Papa li se jżur pajjiżna wara darbtejn b'mod uffiċjali mill-Papa Giovanni Paolo II u darba mill-Papa Benedetto XVI. Fil-fatt ta' minn wieħed isemmi li din iż-żjara kellha ssir fl-2021, madankollu din kienet ġiet posposta minħabba l-imxija tal-COVID-19. Mix-xira tal-mużika u d-divertiment l-2022 mistennija li wkoll tkun sena mimlija avvenimenti b'kultura u mużika mill-isbaħ. Il-Festival Mużika li jċelebra l-kanzunetta Maltija huwa skedat li jsir bejn l-24 u s-26 ta' Marzu li ġej. L-edizzjoni tal-2021 ta' Mużika intrebħet minn Glenn Vella bil-kanzunetta tiegħu Ħarsa Biss. Il-kompożitur tagħha kien Philip Vella, bl-awtur kien Joe Julian Farrugia. Ħarsa biss nkun tiegħek, ittella minn fuq minn l-art, issaħħarni kif mill-ewwel darba saħħart, hemm darabtiet ma' jelbutan ilitna. Intant fl-2022 se jirritorna wkoll il-Malta Eurovision Song Contest. Dan wara li l-aħħar edizzjoni ta' dan il-festival li jażel il-kanzunetta li tirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision sar lura fl-2018. L-ewwel se jkun hemm semifinali bi 22 kanzunetta u mbagħad fil-finali dawn jinżlu għal 16. Min jirbaħ il-Malta Eurovision Song Contest jirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision li ġej f'Turin. L-2022 hija sena importanti wkoll għal pajjiżna mill-lat sportiv. Dan hekk kif Mejju li ġej kważi 1000 atleta minn 25 pajjiż differenti se jiġu f'pajjiżna sabiex jieħdu sehem fil-logħob internazzjonali ta' Special Olympics f'pajjiżna. Tul dawn il-logħob se jkun hemm 6 dixxilpini sportivi differenti li se jintlabu fil-faċilitajiet ta' Sport Malta fil-Marsa u tal-Qroq. Dawn jinkludu l-futbol, l-atletika, il-boċċi, tempin bowling, table tennis u l-awm.